Wara li d-DBRS u Moody's taw żewġ ċertifikati ta' eċċellenza għal għada ekonomika ta' Malta, kien imiss lil Fitch li terġa' tikkonferma r-rating ta' A+ għall-ekonomija Maltija. Fil-fatt ix-xahar li għadda Fitch diġà kienet tat dan ir-rating wara li kienet ollietu f'Awwissu li għadda. Madankollu din l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu ħasset li wara li d-DBRS u Moody's ikkummentaw b'mod pożittiv dwar pajjiżna, i wkoll tingħaqad magħhom u titkellem dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Fl-aħħar rapport tagħha Fitch qalet li għal din is-sena tbassar li pajjiżna se jirreġistra tkabbir ekonomiku li jsboq dak ta' pajjiżi oħra. Bi kliem ċar daqs il-kristall, Fitch qalet li s-suċċess ekonomiku jirrifletti li f'Malta taħdem bi sħiħ is-saltna tad-dritt u l-governanza. Skont Fitch, fl-ewwel 3 kwarti tas-sena li għaddiet, il-prodott domestiku gross kiber b'7.2%. Ir-rapport jgħid ukoll li l-pajjiż mistenni jkompli jsostni s-surplus reġistrat b'medja ta' kważi 10% tal-prodott domestiku gross. Dwar il-finanzi pubbliċi Fitch qalet li matul din is-sena is-surplus mistenni jibqa' kostanti bir-rata ta' 1.5% tal-prodott domestiku gross. L-esperti ta' Fitch qalu li d-dejn pubbliku u r-rata tal-inflazzjoni komplew jinżlu filwaqt li rremarkaw li s-settur bankarju f'pajjiżna huwa wieħed b'saħħtu. Fitch temmet tirrikonoxxi kif ir-rata ta' qatt f'pajjiżna hija fost l-inqas fiż-żona euro. Sa dan it-tant il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna laqab b'sodisfazzjon din l-aħħar stqarrija ta' Fitch. Spjega li l-konklużjonijiet ta' Fitch ikomplu fuq dawk ta' aġenziji oħra li jsostnu dwar il-klima ekonomika pożittiva li Malta qed tibqa' tgawdi minnha.